Il-pass li jmissa biex Alex Borch jirbaħ l-elezzjoni ġenerali u li jkompli jikkonvinċi l-votanti li hu tassew kapaċi imexxi il-pajjiż. Kien dan il-messaġġ ewlieni li twassal fl-editorjal tal-Malta Today fejn issemma kif il-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Alex Borch huwa maqut mimli enerġija u lest li joffri lil Malta gvern alternattiv serju u kredibbli. Il-Malta Today tenna li fuq medda ta' ftit xhur biss Alex Borch ta' ħajja ġdida lill-Partit Nazzjonalista. Tant li issa il-partit mhux biss qed jirreaġixxi għal proposti tal-gvern, iżda qed jissettja aġenda li tpoġġi fiċ-ċentru l-interess nazzjonali. Ingħad ukoll li d-direzzjoni minn fuq hija aktar ċara u koerenti, xi ħaġa li qajmet aktar entużjażmu u tama fost l-attivisti u l-membri fih dan il-Partit Nazzjonalista. Il-Malta Today faħħar il-fatt li Alex Borch bħala żagħżugħ juża l-midja soċjali b'mod effettiv sabiex jikkomunika man-nies u jisma' dak li għandhom xi jgħidu. U b'Alex Borch fit-tmexxija ħafna votanti li ma kinux konvinti issa għall-inqas lesti li jisimgħu. L-editorjal tem bil-istqar li Alex Borch għandu jippreżenta viżjoni ċara li tipproteġi dak li jaħdem u li tejjeb dak li ma jaħdimx, mill-kura tas-saħħa u t-trasport sal-enerġija u l-opportunitajiet ekonomiċi f'pajjiżna. U li fuq kollox għandu jikkonvinċi lin-nies li taħt it-tmexxija tiegħu pajjiżna jista' verament jimxi il-qudiem.